Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb flimkien ma' l-Għaqda tal-Malti se jtellgħu għal darb'oħra il-Festival tal-Ktieb fuq il-Campus. Dan il-Festival se jsir fil-Quadrangle tal-Università fil-21, 22 u 23 ta' Marzu u se jkun miftuħ fil-21 u fit-22 ta' Marzu mid-9 ta' filgħodu sal-4 ta' Waqf Sinar u mid-9 ta' filgħodu sat-Tard nhar il-ġimgħa 23 ta' Marzu. Il-programm huwa mimli attivitajiet li jinkludu tnedijiet u preżentazzjonijiet ta' kotba, intervisti u taħdidiet ma' awturi u bosta attivitajiet oħra. Dwar dan għaltina aktar Sefora Franka Lanza, il-President tal-Għaqda tal-Malti. Se jkunu 3 ijiem mimlin attivitajiet mżewqin b'taħdidiet letterari, tnedijiet ta' kotba, ta' traduzzjonijiet, diskussjonijiet bejn il-kittieba. Kull sena nġibu kittieb barrani, din is-sena ser ikun Jasmin Freleh, kittieb Sloven li rebaħ il-Premju Nazzjonali Ewropew tal-Letteratura fl-2016 u se jkollu workshop ta' kitba kreattiva, se jkollu diskussjoni mal-kittib Malti Emanuel Mifsud ukoll u intervista minnu il-tanti fl-aħħar ġurnata tal-festival. Fl-aħħar ġurnata se nagħlqu palk ħieles organizzat minn Inizja Med li jkun open mic fejn dak li jkun jista' jiġi jaqra l-poeżiji tiegħu, jitkellem, jaqra kitbiet letterari u Jasmin ser ikun il-mistieden speċjali tal-festival ukoll. Sefora qalet lil dan l-istazzjon ukoll il-ħidma tal-Għaqda tal-Malti tul is-sena. Tippromuovi l-letteratura Maltija u l-lingwa Maltija, speċjalment fost l-istudenti. Ikolna numru ta' attivitajiet fostom il-Jum Ewropew tal-Lingwi. Nistgħu organizzajna Spelling Bee ukoll li kienet ta' suċċess nista' ngħid. Ikolna programm ta' kitba kreattiva ukoll għal dawk li jħobbu jiktbu u jkunu jixtiequ jtejbu l-ħiliet tagħhom. U fil-fatt ser ikolna tnedija ta' taħżiż li huwa dan il-programm ta' kitba kreattiva dalwaqt ukoll. Dan il-Festival tal-Ktieb se jkun miftuħ kemm għall-istudenti u kif ukoll għall-pubbliku b'mod ġenerali li għandhom interess kbir u għall-album il-letteratura Maltija fost l-oħrajn.